Carmelo Chantar ta' 72 sena, magħruf bħala d-Durga, li jinsab akkużat li qattel lil Dennis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u Etnija Ġus ta' 57 sena mir-Rabat fid-29 ta' Lulju li għadda fil-Baħrija, allegatament qal li l-bint wieħed mill-vittmi li kien qatilhomla b'referenza għal missiera u t-tiju tagħha. Ma dan is-sieħba ta' Chantar ukoll xedet li kien ċemplilha dak il-ħin u qalilha li qatlilha l-fnik, b'referenza għal żewġ vittmi, wieħed li jiġi binha stess u l-ieħor ir-raġel ta' binta. Qalet li wkoll qalilha li ma marx joqtol lilha wkoll għax rid jara s-sofri. Id-dettalji ħarġu fil-bidu tal-kompilazzjoni tad-delitt doppju li t-tieni wieħed li seħħ din is-sena. Fisem il-prosekuzzjoni, l-Ispettur Kurt Colombo żara xedt li għal-ħabta tas-6:05 ta' flaxija daħlet telefonata fl-assa tar-Rabat mill-Isptar Mater Dei bl-informazzjoni li żewġ persuni għalaw xi tiri. L-Ispettur qal li waqt li kien fi triqtu lejn l-akkwati tal-kunċizzjoni ġie informat li l-vittmi kienu mietu u li kien hemm kamra taqbad falqa. Fuq il-post, ripalqa u sab iż-żewġ vittmi b'Etnija Ġus mejjed mal-art ħdejn il-karozza tiegħu u b'Dennis Mifsud mejjed bil-qiegħda fuq is-sit tax-xufier fil-karozza tiegħu. Hemmhekk instabu wkoll dokumenti personali ta' Carmelo Chantar li minn dak il-ħin sar persuna ta' interess fl-investigazzjoni tal-Pulizija. Kien hemm vettura oħra li wara ġie stabbilit li kienet tat-tifla ta' Etnija Ġus, Kelly, li marret hemm għax l-ebda wieħed mill-vittmi ma beda jwiġġibha bit-telefon. Din qalet lill-ispettur li provat iċċempel ukoll lil Carmelo Chantar bil-mowbajl, iżda ma qabadix lanqas. Imbagħad ipprovat iċċempillu bil-mowbajl tax-xogħol u weġġibha. Tenniet li kif appena nduna min hi u lissa il-kliem tiltomlok ja urdiena. Ġie stabbilit ukoll li dakinhar filgħodu Carmelo Chantar kellu argument ma' sieħba tiegħu, Agnes Mifsud, għal-ħabta ta' 6:30 ta' filgħodu fi triq il-fiera fil-Baħrija stess. Jirriżulta li kien wara dan l-argument li ħamjaw senter. Wara d-delitt, l-ispettur qal li għamel kuntatt ma' Carmelo Chantar permezz tal-linja 119 biex din tiġi rekordjata. Fit-telefonata, Chantar kien qal li ż-żewġ vittmi qabdu miegħu fuq l-alqa u enfasizza li hu bniedem marit li kien sejjer jiekol u kienu se jsibuh mejjed. Aktar minn hekk, ikkonferma li kellu l-arma fuqu iżda ma kien se juża fuq ħadd. L-ispettur tenna li sa dan it-tant kien għaddej il-proċess biex tinstab il-pożizzjoni eżatta ta' fejn kien Chantar dak il-ħin. Il-pulizija eventwalment skopriet li kien qiegħed fl-istabbiliment tal-ikel KFC fil-kumpless tal-Pama fil-Mosta u ġie arrestat għal ħabta ta' 8:05 ta' filgħaxija. L-ispettur kompla li meta fl-interrogatorju Chantar ġie mistoqsi kif daħal fl-istorja Dennis Mifsud u qal li Ġus kien imliħ kontrih. Hawn ukoll kien qal li jiddispjaċih għal dak li għamel mas-sieħba tiegħu u bina iżda ma ddispjaċihx għar-raġel ta' binta Etnija Ġus. Xedet ukoll Agnes Mifsud li qalet li kien ikollhom ħafna argumenti fix-xhur u snin li għaddew. Elenkat li fl-aħħar 7 snin mhux l-ewwel darba li kellhom argumenti fuq l-għaliqi li kienu tal-gvern b'Kirilila u għax kienu mqasmin bejna u żewġ vittmi tad-delitt. Isaħqet li minkejja li verbalment kellu permess diġà biex joħsib l-alqa tagħha, Carmelo rid parti mill-bqija tal-għaliqi li kienu fuq Dennis u Anthony biex ikun jista' jagħmel mansab iżda l-ebda wieħed minnhom ma rid jiċċedi għax anke mill-istess għaliqi kienu jieħdu l-ħobża ta' kuljum tagħhom. Agnes irrakkuntat li dakinhar tal-omiċidju kif qamet mas-6 ta' filgħodu, Carmelo ħadilha t-tef is-sodda. Fim minnhom da jargumentaw għax semmiela lin-neputijiet. Ftit minuti wara dan l-argument iqaltlu biex jaqbad ħwejġu u jitlaq. Kien hawn li ħassenter miegħu u telaq. Għal-ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar, Agnes qalet li bdiet tinkwieta u ċemplet lil Carmelo xi 5 darbiet. Dan sakemm ċemplilha hu fejn skonta qalilha qed tiltomlok il-fnik wieħed fil-van u l-ieħor fil-karozza. Fl-aħħar telefonata bejniethom u pront qalilha wkoll ma ġejtx biex noqtlok biex narak is-sofri. Wara provat iċċempel lil Dennis u lil Anthony u meta ma wiġbuhiex irrealizzat li vera seħħ dak li ma xtaqitx. Id-difiża mmexxija mill-avukati Franco De Bono, Francesca Zarb, Adriana Zammit u Anteja Bonnici Zammit staqsiet għal xiex Chantar ma ġiex eżaminat minn psikjatra jekk kienet jeddet li jneħħi ħajtu bideh. Talba biex jiġi eżaminat minn psikjatra indipendenti imqabda mill-qorti intlaqet fejn inħatar lil Dr. Anthony Dimek għal dan il-għan. Sa dan it-tant il-qorti preseduta mill-Maġistrat Estrid May Grima tenniet li hemm biżżejjed provi biex Carmelo Chantar jitpoġġa taħt att ta' akkuża. Il-kawża tkompli fis-16 ta' Settembru li ġej.